Il-ġurnal In-Nazzjon qed jiċċelebra l-50 anniversarju mill-ewwel edizzjoni tiegħu, ġurnal li minkejja d-diffikultajiet u l-isfidi kollha li ħabbat wiċċu magħhom dejjem kien ippubblikat. Kien l-ewwel ta' Lulju tal-1970 meta l-ġurnal beda din il-mixja u minn hemm il-qudiem qatt ma ħares lura. Iffaċċja diversi sfidi fosthom il-pressjoni politika ta' tmeninijiet meta lanqas biss seta' juża l-kelma nazzjon f'ismu. L-istamperija Indipendenza, id-dar tal-ġurnal, spiċċa diversi drabi taħt il-mira tal-marmalja laburista ta' snin 80, fosthom anke b'xi attentat ta' bomba u anke raids fl-eqqel tal-lejl. Iżda minkejja kollox, il-ġurnal qeleb dawn l-isfidi u baqa' dak il-ġurnal li ħares lejn l-interess tan-nazzjon kollu, propju kif jindika l-istess isem. Dakinhar tal-ewwel ta' Lulju tal-1970, il-professur Oliver Friġġieri kien kiteb li l-ġurnal għandu ambizzjonijiet realistiċi iżda kbar u b'intenzjoni li jilħaq lil kulħadd. Ġurnal li jemmen f'Malta żagħżugħa mimlija enerġija u tagħmid ġodda li ssir aħjar u li tkabbar il-wirt nazzjonali tagħha. Mentalità li l-ġurnal baqa' jżomm ħajja matul dawn is-snin kollha. NetNews kellem ma' Joe Kassar, l-editur attwali li sellem lill-edituri predeċessuri tiegħu li żammew lill-ġurnal ħaj. Għalli meta jħares lura iqis ruħu privileġġjat u kburi li qed jimla dan is-siġġu hekk kif ilu għad ta' snin jaħdem fid-dar ċentrali. U nnota kif matul is-snin il-ġurnal kompla jimmodernizza għall aktar mezzi moderni tat-teknoloġija. Matul iż-żmien mbagħad inbidlu l-edituri, llum jien għandi l-onur ngħid illi minn disa' edituri ħdimt ma' 8 minnhom. Ġifieri l-gazzetta komplet timprovja mxiet minn żmien tal-printing l-antik ta' żmien iċ-ċomp insejħulu għal tal-kompjuter kienet l-ewwel gazzetta li kienet magħmula kollha kemm bil-kompjuter u mbagħad kellha tragward ieħor li kienet l-ewwel gazzetta wkoll stampata kollha kemm bil-kulur. Dan ovvjament kontribut ta' ħafna nies ta' tim kbir ta' nies illi imxew ma' dan il-vjaġġ ta' 50 sena ta' nazzjon. Minħat tiegħu il-koordinatur tad-Dipartiment tal-Gazzetti ta' Media.Link Communications, Simon Fella Gregory, ħabbar li matul din is-sena il-ġurnal se jkun qed iniedi diversi proġetti biex ifakkar dan l-anniversarju. Dan minn barra li mal-ħarġa tal-erba' se tkun qed titqassam kopja fid-daqs oriġinali tal-ewwel ħarġa ta' In-Nazzjon. Fost oħrajn insemmi dokumentarju relatat mal-gazzetta kif ukoll ktieb li qed jieħu Joe Kassar relatat mal-istorja ta' din il-gazzetta. Fost it-tmexxija u l-impjegati ta' In-Nazzjon hija evidenti d-determinazzjoni li jitwassal l-aqwa messaġġ lil poplu kollu.